Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Skont stħarriġ li sar minn EY jirriżulta li l-kumpaniji kollha fl-Unjoni Ewropea li qed jantiċipaw żieda fil-prezzijiet huma determinati li jgħaddu almenu biċċa mill-pis fuq il-klijenti tagħhom. Dan kompletament bil-maqlub tas-sitwazzjoni f'Malta fejn il-Gvern qed ikompli jsostni l-appoġġ qawwi tiegħu biex iżomm il-prezzijiet stabbli għal poplu Malti u Awċi. U wara li għal dawn l-aħħar sentej issussidja l-prezzijiet kollha tal-elettriku, il-fuels u l-gass minn dan ix-xahar daħal fis-seħħ it-tielet patt soċjali għal stabilità fil-prezzijiet ta' madwar 450 prodott essenzjali tal-ikel sa mill-inqas Ottubru li ġej. L-istħarriġ ta' EY li ġie ppubblikat l-erba' sar fost il-kapijiet eżekuttivi tal-kumpaniji u r-riżultati tiegħu mistennija inaffru iżjed lil banek ċentrali fiż-żona euro fejn l-esperti finanzjarji għadhom qed jieħdu lura il-kontroll tal-inflazzjoni storika laqtet lill-Unjoni Ewropea kollha fl-aħħar żminijiet tali qoli tal-ħajja li skont il-banek ċentrali wkoll kien affettwat minn żidiet eċċessivi preċedenti mill-istess kumpaniji. Issa aktar minn nofs il-kapijiet eżekuttivi qed jistennew li l-ispejjeż tal-kumpaniji li jirrappreżentaw mistennija jiżdiedu din is-sena b'aktar minn 4 minn kull 5 jgħidu li qed jippjanaw li jgħaddu mill-inqas nofs l-ispiża addizzjonali fuq il-konsumaturi. Il-Bank Ċentrali Ewropew ilu josserva mill-qrib dak li ġie mlaqqam bħala r-rejba tal-inflazzjoni Great Inflation waqt li qed jiddeċiedi meta biħsiebu jibda jnaqqas ir-rati tas-self. Bl-Ewropa qrib ħafna ta' riċċessjoni, l-esperti finanzjarji qed jistennew li l-kumpaniji inaqsu il-profitti esaġerati tagħhom biex l-għafsa ta' prezzijiet dejjem jiżdiedu ma tibqax tiżdied fuq il-konsumaturi. F'pajjiżna bil-maqlub, il-Gvern permezz tal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri irnexxielu jasal fi ftehim ma' importaturi, supermarkets u ħwienet tal-merċa biex inaqsu mijiet ta' prodotti essenzjali mill-inqas 15% fuq il-prezz li kellhom f'Ottubru li għadda u jibqgħu stabbli sa tħabbira tal-baġit li jmiss. Il-Prim Ministru Robert Abela wkoll tenna li jekk ikun hemm meħtieġa ma jeskludix li dan il-patt soċjali jiġi estis wara dakinhar.